Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Aħna l-koll mistiedna biex nibnu is-saltna ta' Alla fuq din l-art. Li tibda minn din l-art biex naslu fil-ħajja ta' dejjem, is-saltna ta' dejjem. Imma rridu nibdew issa flimkien nikbru f'din is-saltna ta' Alla billi nistmaw, nirrispettaw, inħobbu lil xulxin. Ejjew b'dan il-mod narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nitolbu maħfra b'mod speċjali ta' kemm ma konniex bennejja denji tas-saltna ta' Alla. Aħfrinna mulej tas-supervja tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrinna Ġesu ta' kemm naqtow qalbna, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrinna mulej ta' kemm il-kelma tiegħek mhux dejjem napprezzawha u nifhmuha, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattar fina l-fidi t-tama u l-imħabba u għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jistħoq ilna dak li twedna bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Efesin. Ħuti, oqgħodu għal xulxin fil-biża' ta' Kristu. Intom in-nisa oqgħodu għal żwieġkom bħalli kieku għal mulej, għax ir-raġel hu ras il-mara, bħalma Kristu hu ras il-Knisja, is-Salvatur tal-ġisem tiegħu. Għalhekk bħalma l-Knisja toqgħod għal Kristu, hekk ukoll in-nisa għandhom joqogħdu għal żwieġhom f'kollox. Intom l-irġiel ħobbu n-nisa tagħkom, kif Kristu ħabb il-Knisja u taħajtu għaliha. U dan għamlu biex iqaddisha u jnaddafa bil-ħasil tal-ilma u l-kelma u biex jressaqha qudiemu din il-Knisja sabiħa, bla teba, bla tikmix, bla għajb u b'xejn minn dan, imma qaddisha u bla tmaqdir minn ħadd. Hekk għandhom ukoll l-irġiel iħobbu n-nisa tagħhom bħalli kieku ġisimhom stess. Min iħobb il-martu iħobb lilu nnifsu.
Għatħat ma bat il-ġismu stess, iżda jmantniħ u jieħu ħsibu bħalma jagħmel Kristu mal-Knisja, għax aħna l-koll membri tal-ġisem tiegħu. Għalhekk ir-raġel iħalli lil missieru u lil ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru tnejn ġisem wieħed. Dan il-misteru qiegħed ngħid għall-Kristu u għall-Knisja huwa kbir. Għalhekk intom ukoll kull wieħed minnkom għandu jħobb lil martu bħalu nnifsu u l-mara għandha ġib rispett lil żewġha. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Ħini kull min jibża mill-mulej, flimkien ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tikol, ħini int u risqek tajjeb, flimkien ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja mmiela fl-irkejjen ta' darek u lidek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ngħid flimkien ħini kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalemm tul ħajtek kollha. Flimkien ħini kull min jibża mill-mulej. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal: lil xiex tixbaħ is-saltna ta' Alla u ma xiex sejrin ixebbħuha. Tixbaħ lil żerriegħa tal-mustarda li wieħed raġel qabad u żeragħha fil-ġnien tiegħu. Imbagħad kibret u saret siġra. U l-asafar tal-ajru marru jbejtu fil-frijaj tagħha. U reġa' qalilhom: ma xiex se nxebbaħħa s-saltna ta' Alla. Tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara qabdet u ħaltet ma' 3 sigħat qiegħ sakemm olliet il-għaġna kollha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ikollok tgħid kienu żminijiet oħra. Żminijiet fejn ir-raġel kien jiddomina bil-karattru b'dak kollu li tagħtih is-soċjetà fuq il-mara. Qiegħed ngħid għal mumenti għaż-żmien fejn San Pawl kiteb littra tiegħu lill-Efesin. San Pawl f'din littra għalkemm jista' jiġi interpretat illum b'mod differenti, żgur ma kienx qiegħed iwaqqa ibaxxi lill-mara meta qal intom in-nisa oqgħodu għal żwieġkom imma hemm kundizzjoni bħal kieku għal mulej. Jiġifieri kif iħobb il-mulej? Imbagħad ikompli għax ir-raġel hu ras il-mara bħalma Kristu hu ras il-Knisja, is-Salvatur tal-ġisem tiegħu. U allura żgur li ma jridx ibaxxi lill-mara u jgħidilha li int tiġi stmata inqas mir-raġel. Anzi, għal kontrarju, ir-raġel għandu jistma lill-mara bħalma Kristu jistma l-Knisja tiegħu, bħalma l-mulej jaf iħobb. Altru li ma rridx ibaxxi lill-mara, altru li rrid jgħid li fir-relazzjoni bejn raġel u mara għandu jkun hemm rispett, għandu jkun hemm dinjità, għandu jkun hemm imħabba sinċira. U żgur mhux dominazzjoni li wieħed jiddomina jikkmanda f'wieħed fuq l-ieħor fuq l-oħra.
Għalhekk bħalma l-Knisja toqgħod għal Kristu, hekk ukoll in-nisa għandu joqogħdu għal żwieġhom f'kollox. Imma għaliex għal żwieġhom f'kollox? Għaliex Ġesu li ħabb il-Knisja tiegħu ta' ħajtu għaliha, u allura qed jgħidilhom żwieġkom għandu jagħti ħajtu għalikom u intom toqgħodu għalih f'kollox għax tafu li għandu jagħti ħajtu għalikom. Din hija relazzjoni. B'dan il-mod għandha tikber kull relazzjoni. Mhux dominanza, imma li tagħti ħajtek għal persuna li tħobb u li kull persuna tistma' ta' persuna li hi. U meta nistmaw lil xulxin ta' persuni, aħna nkunu bħal dak il-bidwi li qed jitfa' iż-żerriegħa fl-art. Żerriegħa tal-mustarda, jgħid xkejkna din iż-żerriegħa. Meta inti tistma' l-persuni b'ġesti żgħar kuljum, kull ħin, inti qiegħed tkabbar is-saltna talla. Għax kull persuna int qiegħed tara fiha l-Alla l-imbierek. Dak Alla li jridna fis-saltna tiegħu il-koll kemm aħna. U din is-saltna timbena meta l-persuni jistmaw lil xulxin. Nerġa' ngħid b'ġesti żgħar ta' kuljum, kull ħin. Ikun hemm mbagħad il-ġesti l-kbar meta inti tasal li tagħti ħajtek kompletament għal min tħobb. Imma l-ewwel u qabel kollox trid tibda b'dawn il-ġesti żgħar. Kemm kapaċi verament nuru apprezzament il-ħin kollu ta' dak li jagħmlu magħna l-eżiż tagħna. Kemm kapaċi kontinwament ngħidu skużani meta jiena verament nonqos. Jew ngħid jekk jogħġbok, jew donnu kollox irridu bid-dritt mingħand xulxin. It-tlet kelmiet tad-deheb. Grazzi, skużani, jekk jogħġbok. Tlet kelmiet imma li jfissru attitudnijiet. Attitudnijiet li jagħmlu l-persuni persuni. Aħseb wara kemm importanti li dawn l-attitudnijiet ikunu fir-relazzjoni ta' bejn koppja raġel u mara. Kontinwament, b'dan il-mod, nikbru ħalli s-saltna talla tikber fostna. Aħna ngħiduha bl-Ingliż, ma tistax tieħu l-persuni for granted, jiġifieri bħal kieku xejn. Għax meta nibdew nistmaw il-xulxin bħal kieku xejn, għax inti trid toqgħod għalija, għax inti trid tobdini, għax inti trid tistmani, imma jien mhux bil-fors nistmak, hemmhekk qegħdin noħolqu gwaj. Gwaj għaliex qegħdin inrażnu, innaqsu mid-dinjità tal-persuni. Is-saltna talla timbena dejjem u tibda minn din l-art meta aħna nistmaw il-xulxin u tasal għal ħajja ta' dejjem. Din hija s-saltna li l-mulej qiegħed ikellimna fuqha illum. Qed jgħidilna saltna li ma timbenix fuq ħafna affarijiet. U jxebbaħħa nerġa' ngħid mal-mustarda, maż-żerriegħa tal-mustarda, jew inkella ma' ftit ħmira imma li tolli l-aġna kollha. Qed taraw il-ġesti żgħar bħal dak iż-żerriegħa tal-mustarda, bħal dik il-ħmira, imma mbagħad tagħmel id-differenza kollha. Mulej tina l-qawwa li b'ġesti żgħar kuljum nibnu s-saltna tiegħek, mod speċjali fir-relazzjoni bejn irġiel u nisa, koppji, kull persuni fil-familji tagħhom. Ejjew issa noffru l-mulej Alla l-imbierek it-talb u x-xewqat tagħna. U nitolbu għall-Knisja li għadha kemm spiċċat dan is-sinodu fuq is-sinodalità, jiġifieri kif ngħixu flimkien, kif aħna nistmaw il-xulxin fil-Knisja, ħalli verament
il-Knisja tkun mudell għal dejjem tal-mod kif nibnu s-saltna ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal-mexxejja tal-ġnus biex jarfu bit-tmexxija tagħhom ikunu ta' servizz ħalli verament is-saltan, il-paċi, il-ġustizzja, l-imħabba tal-aħwa u hekk il-bnedmin jgħixu fil-paċi tant mixtieqa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min għaddej minn momenti diffiċli f'ħajtu għal xi raġuni jew oħra biex jifhem li l-mulej Alla qatt mu se jħallih waħdu imma jemmen fil-preżenza ta' Alla li jgħin u li jwettaq dak li tixtieq għal ġid tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għall-eżis mejtin tagħna biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna kollna ħeġġa qegħdin impoġġu quddiemek. Aħna nixtiequ li miegħek bik u fik nkunu bennejja tas-saltna. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħek. Ħares mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr għaliex int bibnek il-għażiż bħalma għoġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewit, imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mowt tiegħek mulej, inxamdu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jenata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u narfu li jridna nkunu aħwa li flimkien qed nibnu is-saltna tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Insellmu u nagħtu l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzji li fihom jinsabu biex il-qoddim niksbu fis-sewwa dak li jista' qegħdin nagħmlu taħt iġbijat bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lil familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Bisem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tana smat tal-tana ħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik ismat tal-tana, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu nikkontemplaw fil-misteri tad-dbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrilna dnubitna bħalma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-nbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat talbtana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta Sinjur ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm iflaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna d-nubitna palma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tielet misteru tal-dbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk tidint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrilna d-nubietna bħalma naffru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kim birkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kim birkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulejmijak imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulejmijak imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulejmijak imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulejmijak imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulejmijak imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulejmijak imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Ir-raba misteru tad-dbatija, Ġesu mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk tidint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrilna d-nubietna bħalma naffru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulejmijak imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulejmijak
imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kismat tal-btana. Dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbiħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu miet għalina għal nubietna fuq is-salib imqaddis. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek kull tint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna dnubietna palma nafru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria al Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slim għalik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik, li l-ek najt. Għalli xaħna t-turufnati u li teva, li l-ek nitniedu, aħna li nibku nolfqu, f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tana, dawar lejna dawk il-għajnejn tijek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament, lil-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu tal-Knisja. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka jint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Niftakru fl-erwieħ tal-Purgatorju, għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eterna Alla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessjoni.
tal-konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mlisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema, Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Afrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. għatilina għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raj adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu,
imbirka l-kbirom Talla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata, konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ, glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla, fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.